ċifri uffiċjali tal-finanzi tal-Gvern għall-ewwel 11-il xahar ta' din is-sena juru li l-iżbilanċ tal-Gvern naqas b'aktar minn 244 miljun euro. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qal li bejn Jannar u Novembru l-Gvern kellu żbilanċ finanzjarju ta' ftit aktar minn 102 miljun euro, 244 miljun inqas milli kellu fl-istess perjodu s-sena l-oħra. It-tnaqqis fl-iżbilanċ kien dovut għal żieda ta' aktar minn 1044 miljun euro fit-dħul tal-Gvern. Fl-istess 11-il xahar in-nefqa tal-Gvern kibret ukoll bi ftit aktar minn 800 miljun euro. L-NSO qal it-dħul tal-Gvern laħaq aktar minn 6,826 miljun euro fi 11-il xahar u kienet irreġistrata żieda ta' 588 miljun mill-income tax, 177 miljun mill-VAT u 131 miljun mill-bolla. Fil-waqt li dħul tal-Gvern naqas minn rimborsi. L-Uffiċċju tal-Istatistika spjega li n-nefqa tal-Gvern qabżet il-5,960 miljun euro, bżieda fin-nefqa rikurrenti ta' aktar minn 722 miljun euro u żieda fin-nefqa fuq proġetti kapitali ta' aktar minn 35 miljun euro. Id-din tal-Gvern żdied bi kważi 785 miljun euro u laħaq kważi l-10,363 miljun euro li fuq l-interessi laħqu 235 miljun euro.